Bidi fuq il-kuxjenza tiegħi ħdimt qatt jeħdin l-aħħar sena u għamilt minn kollox biex nipproteġi s-saħħa, l-għajxin u l-ekonomija tal-poplu Malti Għawċi. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt sqarrija ministerjali fil-Parlament e kif spjega s-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li bħalissa dejjem diskussjonijiet kontinwi mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex fost oħrajn jittejjeb l-infurzar. Kien hawnhekk li Dr. Abela qal li hemm fl-ħtieġa li jiżdiedu l-multi sabiex kulħadd jobdi ristrizzjonijiet li hemm fis-seħħ. Qegħdin iva illum niddiskutu mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex naraw fejn nistgħu intejbu fost oħrajn l-infurzar. Fejn nistgħu jekk hemm il-ħtieġa inżidu l-multi għal min jinqabad jikser ir-regoli u hemm numru ta' restrizzjonijiet fis-seħħ. Iva nemmen li għandhom jiżdiedu l-multi għal kull min mhux qiegħed josserva il-regolamenti li hemm fis-seħħ, imma dik hija d-differenza ewlenija, intom titkellmu ħafna. Aħna naġixxu. Il-Prim Ministru qal li se jiġu msaħħa wkoll ir-riżorsi għall-awtoritajiet tas-saħħa. Issa jekk tgħid li nistgħux nagħtu iżjed riżorsi, mhux nistgħux se nagħtu iżjed riżorsi, imma l-ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa tmaqdruwiex. Ejja nkunu solidali u nappoġġjaw il-ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa li għaddew minn sena ta' pressure bla waqfi. Dr. Abela spjega li din hija d-differenza ewlenija bejn il-Gvern li jaġixxi għall-Oppożizzjoni li titkellem biss. Fil-fatt il-Prim Ministru appella lill-Oppożizzjoni biex ma tibqax tkun partiġġjana fl-atteġġjament politiku tagħha, iżda tkun ta' spalla għall-Gvern u tofri alternattivi għal Maltin u l-Awċin. Fuq banda niġu hawnhekk nikkritikaw il-ħidma tal-Gvern f'dan is-suġġett u mbagħad tiġi hawnhekk tipprova tasar x'kontribut qed tagħti l-Oppożizzjoni huwa doverus fuqkom li tagħtu kontribut. U meta tasar ħlif kritika tmaqdiru negattiviżmu jiddispjaċini ngħid illi ma ssib xejn. Intant tul l-istqarrija ministerjali tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela kellu ċans ukoll jitkellem dwar is-summit tal-Kunsill Ewropew Virtwali li sar lejt minn il-ġimgħa li għaddiet. Dwar il-pandemija u s-settur tas-saħħa l-Prim Ministru spjega li l-mexxejja talbu biex il-proċessi tar-rata ta' tilqim u l-produzzjoni tal-vaċċin ikunu maġla kemm jista' jkun. Spjega wkoll li kien hemm qbil fuq riċerka kontinwa u aktar assessjar dwar il-varjanti ġodda li qed ifeġġu. Dwar iċ-ċertifikati għal dawk li tlaqmu bil-vaċċin, il-Prim Ministru spjega li dan is-suġġett se jibqa' jiġi diskuss. Iddiskutejna wkoll il-possibilità ta' ċertifikat li juri li persuna ħadet il-vaċċin. Kien hemm diverġenza ta' opinjoni dwar dan is-suġġett u qbilna li nkomplu d-diskussjoni dwar iċ-ċertifikat fil-laqgħa li jmiss li se ssir dan ix-xahar stess. Dwar dawn il-materji l-Prim Ministru sostna li huwa laqgħa u appoġġja bisħiħ il-pożizzjoni tal-Kunsill Ewropew. Fuq is-suġġett tas-sigurtà u d-difiża tal-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru spjega li kien hemm qbil bejn il-mexxejja li l-Unjoni Ewropea jkollha l-kapaċità taġixxi b'mod awtonomu fuq livell internazzjonali, dan fil-waqt li tkompli taħdem man-NATO u l-Ġnus Maquda fost oħrajn. Fuq l-immigrazzjoni, Dr. Abela spjega kif ġiet diskussa l-politika li permess tagħha jintbagħtu lura persuni li ma jikkwalifikawx għall-ażil fl-Unjoni Ewropea.